BirdLife Malta qed topponi bil-qawwa suġġeriment tal-qdiet tal-kaċċaturi li l-Gvern jiftaħ l-istaġun tal-kaċċa għal gamim tul ir-rebbija. Ftit biss qabel il-laqgħa tal-Kumitat Ornis, il-Federazzjoni Kaċċaturi nas-saba' konservazzjonisti l-FKNK ħarġet sqarrija biex tissottometti rapport blan li tipproponi it-tneħħija ta' moratorju fuq il-kaċċa għal gamim fir-rebbija. Iżda f'konferenza tal-aħbarijiet, BirdLife Malta spjegat li l-pożizzjoni tal-FKNK li l-kaċċa għal gamim tul ir-rebbija m'għandha l-ebda effett fuq il-popolazzjoni ta' din l-ispeċi vulnerabbli ma jreġix. Bl-FKNK titlob lill-Prim Ministru biex juri rieda politika favur il-kaċċaturi. BirdLife Malta qalet li Muscat diġà wera r-rieda tiegħu sa minn meta skont huma hemm biex jintrebaħ ir-referendum dwar il-kaċċa. BirdLife Malta komplit li Muscat reġa' introduċa staġuni tal-insib għall safar tal-għana pajjiżna jinstab ħati mill-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja li kiser id-Direttiva Ewropea tal-safar. Minn dakinhar Malta kienet ordnata twaqqaf din il-prattika. L-NGO qalet li kontrarju għal dak li qed tgħid l-FKNK li l-legalitajiet qed jiżdiedu tant li fl-2018 kienet l-ar waħda fl-aħħar 6 snin. U għalhekk li appellat lill-Gvern dwar dawn l-aħħar kwistjonijiet tant li preżentat il-pożizzjoni lil membri l-oħra tal-Kumitat Ornis ħalli jirrifjutaw il-proposta tal-FKNK.